Il-proġett Be Smart Online immexxi mill-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni u għatta entitajiet oħrajn li għandhom għal qalbhom il-ġid tat-tfal se jiġi estiż biex jilħaq ukoll ħaddiema fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-proġett hu maħsub biex jgħallem l-itfal dwar l-użu tal-Internet u bekk ibegħdhom mill-perikli u l-abbużi li jistgħu jiltaqgħu magħhom fuq l-Internet. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri qal li din l-estensjoni se sservi biex il-ġenituri wkoll jitarfu bil-perikli li t-teknoloġija tista' ġġib magħha. U allura ħankunu qegħdin naraw li nitkellmu mal-operaturi, man-nies li qegħdin jaħdmu sabiex dan it-tip ta' taħriġ u mbagħad immorru aħna fuq il-post tax-xogħol jiġi joffrut ukoll il-ġenituri, n-nies li jkunu qegħdin jaħdmu sabiex huma wkoll ikunu jafu l-periklu u r-riskju li jista' jkun hemm fit-teknoloġija. It-tlieta filgħodu Xkembri flimkien mal-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo żaru sessjoni ta' skola sajf fl-Iskola Primarja ta' San Pawl il-Baħar. Sessjoni li matula it-tfal kienu qed jitalmu fuq il-litterizmu diġitali u l-ħiliet matematiċi. Tagħlim li qed jiżra żerja fit-tfal b'tali mod li jkunu mħejjija għall-futur. Fin-nuqqas u fil-problema li tkun diffiċli ħafna biex l-operaturi jsibu wkoll ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur, allura aħna rajna li immorru wkoll fuq etajiet iktar żgħar u nibdew nitrenjaw u nibdew intuhom laqgħa żgħira, toma żgħira ta' kif din l-industrija tikkonsisti. Il-Ministru Bartolo saħaq li s-sistema edukattiva tagħna m'għandix tkun waħda statika, iżda trid iżżomm il-pass mal-avvanz teknoloġiku. Allura aħna rridu li kemm jista' jkun fl-iskejjel tagħna it-teknoloġija li għandna tal-komunikazzjoni tidħol b'kull mod fl-iskola, kif se nużawha f'ħajjitna u mbagħad kif se nużawha għax-xogħol u kif se nużawha biex nikkomunikaw ma' xulxin. Madankollu aċċenna fuq il-ħtieġa li jkun hemm bilanċ. Bilanċ li permezz tiegħu it-tfal ma joqogħdux il-ħin kollu fuq l-aġġeġġi tagħhom u jitilfu sbuħija li hemm madwarhom. Lil mit-teknoloġija teżisti l-ħajja. Sabiħa li t-tfal jilagħbu barra, sabiħa li t-tfal jiftakru li hawn in-natura, li hawn il-baħar, li hawn il-blat, li hawn il-lob. Importanti li nħallulhom dan l-affarijiet aħna l-kbar u ma nħallux pajjiżna isir biżbini. Imma mbagħad importanti l-użu tat-teknoloġija bil-qies li noqogħdu attenti li ma tagħmlilniex ħsara ma tagħmlilna l-ġid. Bartolo qal li huwa importanti li t-teknoloġija tintuża bil-qies u noqogħdu attenti li ma tagħmlilniex ħsara imma tagħmlilna l-ġid.